li anke l-liġijiet għandhom il-liġijiet għandhom ikunu iżjed restrittivi u lesti nieħdu responsabbiltà tal-proposta mal-pulizija. Però kull darba laqda piroteknika urid bil-fatti li ma tiddi diskuti ma' ħadd. Meta aħna tlabna laqa qabel ma ġew il-proposti x'konna nafu li ġejjin il-proposti, ħadd ma qalinna isma' ejja niddiskutu. Meta aħna offrejna one mhix ferax ma' ħadd rappreżentanti ma meta aħna orajt tlabna lill-laqda piroteknika biex tintaqa' magħna biex noħorġu bi proposta għal ximkien fin nofs, għalunna intom ma tindaħlunniex għax aħna n-naru għatana u aħna nikkontrollaw x'namlu, mhux tal-li hekk tal-li jiena nixtieq pereżempju hawnhekk hawn l-assistent kummissarju. Fejn hu l-enforcement? Fejn hu l-enforcement tal-liġijiet dawk it-tfal x'kienu qed jagħmlu taħt il-ġigġivogu? Il-ġigġivogu jkun hemm in-notices biex it-tfal imorru l-vot. Billi jkun hemm in-notices. Mela aħna qed nitkellem. Mhux jeħres James, ejja nikkonkludi ma' fuqna. James, Wed mill-iktar nitkellem dak Blej formalar blu mod. Għalfejn ma jinforzawx il-barrieri. Blej formalar blu, għalfejn ma jinforzawx il-barrieri. Il-ġenituri. U dan l-ebda tifel qatt ma jaħrab ġifieri. U bata skort il-ġenituri. Ok, nirringrazzjakom ħannu ftit kummenti minn għand in-nies mela. Għajdi, nej, imdi. Xtaqt nkellem daqsxejn James jena. Daw li xtaqt insaqsih jiena fil-pajjiż hawn ħafna affarijiet li jagħmlu storbju. Imsik hemm min joqgħod fejn il-Freeport, miskin fejn min joqgħod fejn l-ajruport, jien taf x'inkwetani f'dal pajjiż li hawn erba' min nies ibbekkjati ġejjin minn barra li jridu jwaqfulna l-kultura, aħna fejn l-eżaġerazzjonijiet irridu nikkoperaw. Għaliex għandna l-qalbna li kull ċittadin Malti. Tiħsas jitkellem, ma ġejx. Rridu nieħdu ħsiebu u għalhekk laqda piroteknika ħadet ħsieb li nagħmlu ċertu proponimenti sabiex nirriformaw anke s-sistema tal-piroteknika. Jiġifieri aħna kif forsi pinġuna li naraw il-festi biss dak li mhux vera, mhix vera. U l-Dunandon Guder nixtieq nistaqsi ħaġa hawnhekk fuq il-kapaċità tiegħi personali però il-paganizmu qiegħed ukoll fl-irkant u għadek ma wieġibtilix jekk inti taqbilx mal-irkant li għandu jibqa' jsir fuq il-vari għax jien jiddispjaċini jien qed nibża jien hawn ma kontx ma nitkellem imbagħad nibża li l-ixxu kollha hija marbuta mal-flus u daqshekk. Mela, ġejt taddi kumment ta' żewġ sentenzi. L-unika ħaġa li rrid ngħid huwa li l-Freeport u l-ajruport naħseb huma eżempji ħżiena għax huma parti mill-inkam ta' Malta. Ok, ħajr, Marli, se jkollkom ċas titkellmu kollha. Marli. Bravo, ħalli l-indirett ħarba t-kazzorejna ħaġa jgħid. Ok, grazzi. Monsignor, Fader Guder, Fader, għajden, t-rispondi fuq mela. Jimporta? Jek jorġu. Identità Maltija. Ok. L-ewwel net diversi parroċċi, u l-parroċċi kollha għandhom sistema kif Kompli ħasra. Kompli. Ibe tajja, bistatom il-soqsija, ma deġi biex iwieġeb toqdu tajba. Kemmi tajba, kompli. Diversi parroċċi għandhom sistemi differenti kif jinażlu r-reffija. Jiġifieri l-imġar għandhom dik is-sistema, hemm postijiet oħra fejn il-lasta tintiret. Hemm postijiet oħra fejn il-lasta tinbieħ mir-reffieħ stess. Issa naqbil xien jole sekondarja huma sistemi. Jekk hux kollox marbut mal-flus jole, anke dawk il-flus imorru għal affarijiet oħra, mhux għal festa biss. Il-Knisja bil-flus tagħmel il-pastorali tagħha wkoll. Stenna ftit. It-tieni net tanti hija sistema li nies differenti kull sena ħafna drabi jirbħu dik il-ħaġa. Ir-raba meta tiġi biex tażel ir-reffija jew jkunu tim, jew nkella ikissru il-min ma jridux. U di s-sistema jafuha huma
naqblu jew ma naqblux aħna. Ok, mela, ħankom, issa se nieħu lilkom. Għajdilna, it-tanit, il-senjur ta' warajk. Inti tkellimt, il-senjur, għajdilna, senjur. Għajdilna, senjur, tkellem. L-għendet Pep nishtiq ringrazzja lilek. Tal-littina vuċi nitkellmu għawana. Għax aħna la għanna l-pulptu, la għanna l-ambone, aħna niġu għaw nsemmaw laħedna. Ok, tajjeb. Nirringrazzjak. Ok. Issa nishtiq nkellem il-Monsenjur jena. Kull ħaġa li qed ngħidu aħna, il-poplu għaw, qed isib risposta lihom dak. Mela allora dak il-ktieb mhux veru għad-diskussjoni. Mela, Mela dak lest il-ktieb. Mela, ok, immaġi, kieku ma rispondik xiex, kontajdu, kull ħaġa li għadna ma rispondejx. Ivi għal-axħam minn kull imkien. Dak il-dokument. U jenna tkop il-kulħadd ta' kulħadd għandu l-internet, nizdum fuq l-internet għax il-gazzetti ftit ġabu. Ftit punti. Mela nizduh bl-internet u taqraw kollu xfieħ. Waqraw kollu. Disko il-kappellan jista' jorganizza disko. U għajja ħallina titqu bin-nies. Għed waqqaw ċaj. U jenna jkun għal-lider. Aqraw, ħatkunu tafu x'farsa fieħ. Ta' lest, bħal meta joħroġ il-budget il-gvern, lest. U ta' għad-diskussjoni minnu l-gvern, ġifieri jena kulħadd jaf xi jena sewwa. Mux nikritika l-gvern, għax imma l-gvern insomma, għandi l-opinjoni tiegħi. Biex intikom eżempju jena. Sewwa, mhux ħanitlu polietka. Zom naqra. Din, intom l-axħar ċensiment li għamet il-Knisja sabet emologija kbira ta' fidilih li madomx jiġu il-knejjes, allora ħataqbdu maħna li aħna tamlu l-festibina f'purċissjonijiet ta' korpus għal ta' Ġesu, daw insejtu għom, kieku ma nkunu xaħna ma tamlu xej, intom. Ibżaw għalina mela. Ok, thank you. Mela, il-kommentijak. Mela, se nieħdu. Jiġifieri inwieġeb għal dak li qegħdin tistaqsu jew tikkummentaw għaliex id-dokument ma tfajniex l-affarijiet bla doċċ. Id-dokument aħna nemnu fih u hemm raġunijiet għaliex poġġejna l-affarijiet u għalhekk nemnu fih, però ma jfissirx li aħna mhux lesti li niddiskutu u nieħdu il-kontribuzzjoni tal-konsultazzjoni, kieku poġġejna affarijiet li ma nemnux fihom, jew li m'għandhomx sens, ma nistax nagħti l-pożizzjoni tagħna. Għalina dan id-dokument ħriġnieh għax hemm raġunijiet wara kull artiklu u hemm sens wara kull artiklu. Imma aħna open-minded li niddiskutu u li hemm bżonn jinbidel, id-deċiżjoni tkun li tinbidel. Ok, ringrazzjak is-sinju. Jiena nadmod ħaġa nixtieq ngħid hija illi llum naħseb kif żvolġa l-programm żvolġa ħaġa li jien ma ħaġ biha. Isna ġejna aħna din naħa jisu favur il-festi u d-dokument huwa xi ħaġa kontra l-festi. Jiena dilettant tal-festi, twilit fil-festi involut, għarajt surmas ta' żewġ banet, surmas bil-Knisja, eccetera. U hemm ħafna affarijiet fid-dokument illi naqbel magħhom. Nagħtu mod jien bħala surmas tal-banda. Issi tista' tajjir. Nibdew bihom, ninsemmuhom. Id-diskos illi jsiru, id-diskos illi jsiru anka minn diversi bars, suppost ġewwa in-nies jibqgħu ħerġin sa barra, ħirġa l-istatwa, in-nies għadhom fl-art jirremettu, is-sound għal barra, tnejn. Iġveri, issa rigward is-sorpriżi wkoll nixtieq insemmi xi ħaġa, is-sorpriżi mhix kontrihom għal min jagħmilhom eċetera, imma inħoss jiena involut ħafna fit-talim tal-mużika, il-banet sejrin il qudiem dawn l-affarijiet, aħna ħafna minna partitarji tal-banet. Nista' ngħid li l-banet qasad fadallhom post fil-festi tagħna llum. Illum il-banet sirna kollox tal-istorbju, il-banda titlaq tiġri lem u jibdew l-affarijiet. Ejja surri! Ħallu jitkellem, please. Iġveri, nagħtu mod, ejja ngħidu, jiena ili. Uħallina minnek. Mura tiġri banda tal-fija. Kompli, jiena. U konkludi għax għandna nies. Nagħtu mod jiena. Kont indoq ma' diversi. Kont indoq ma' diversi bajna. U konna nistennew il-final tal-marċ. Għan nistennew jien ma tinsemmi l-ħar. Ok. Kont nistenna. Kont nistenna l-innu tal-banda fl-aħħar illum sirna. Jiena mhux kontra dawn l-affarijiet. Imma għaw ħafna affarijiet fid-dokumenti li huma tajbin ukoll.
huma affarijiet illi il-festi iżbijajna f'ċerta affarijiet u nislaw din naħa dik li nixtieq ngħid hawn ukoll. Huma favur l-affett kollha li tisiru fil-festi, hemmx nirranġaw. Okay, thank you very